Fal, kif intom? Nispera li tinsabu tajbin. Illum, għandna din l-istorja li jissima Il-Friefet Kulħadd Iħobbhom. Kitba ta' Tanis Taylor, illustrazzjonijiet ta' Masumi Furukawa. Adattat għall-Malti minn Maria Azzopardi. Ippubblikat minn AVC Publishers. Ħanibdew. Ixxa ta' iż-żejt ma rridx jinbidel punt ukollha kienu saru friefet u kien jaf li xi darba se jsir friefet bħalhom. Imma hu rrid jibqa' xata tal-dejjem. Il-bikla tajba. Għallu ċenju għabjad sabiħ. Ma tistix jissibar fettu kolorit. Imma xatat jizzej marriċ jimbidel kontak du kif jien. Marrit nimbidel għat. Ix-xatat mandux kolori sbiħ. Għallu mazzarel tuli. Il-friefet għandhom il-kolori kollha tal-awsalla. Imma x-xatat iż-żejt beda jaħseb li kien se jistordi f'dak il-kolori kollha. Tkun tista' tikol iz-zokkor tal-fjuri aklu naħla biża. Iz-zokkor tal-fjuri vera tajjeb. Imma x-xatat iż-żejt kien iħobb jiekol il-weraq. Kien jieħu gost nisimgħu jarmaġġ. Tgħidx kemm ikollok avventuri, aklu nemla żgħira, tara d-dinja, imma x-xatat iż-żejt ma rridx jaf kien kuntant postu. Tkun tista' ttir għallu fitir ros ferriħi, il-friefet jista' jtiru l-fuq fis-sema. Ix-xatat iż-żejr ħarż lil fuq. Is-sema ter il-bogħod wisq minnu. Il-friefet kulħadd iħobbhom aklu daqsxejn ta' brinba. Taf li xi ħadd jħobbhom meta jkunu għadhom dut. Jien weġib għax-xatat iż-żejr. Jien hekk inħobbhom. Ix-xatat iż-żejr marritejn il-kokka din kienet li x'jaħ. U l-rieħ annimali kien jaf. Aziża kokka, jien bil-fors irid insir xarfet għax ma stax nibqa' xata tal-dejjem. Xata żejt bisbet il-kokka. Għalissa jtid udu imma dawwa tisib xarfet se tibqa' dak li jint imma bil-ġwienaħ. Dak in-nar billej ċatat iż-żejt gebbeb u raqgħet raqda twila fil-fort u meta qam kellu ġwiena sbieħ ħafna ġwiena tikek ħomor u vjola ferfirhom biex ferfirhom ftit biex jinxfu xi ġmiel. Sar il-fuq fis-sema, ħarż l-isfel lejn id-dinja. Kien it-sokkor ta' mill-fjuri u tgħid kemm tar u dar xi pjaċik. Ole għajat malli għadda minn ħdejn is-siġra tal-kokka kemm inkontent li nferħam nixtieq nibqa' hekk għal dejjem. Il-kokka xxieħad bisbet għennieħu. Gost nara li xi affarijiet qatt ma jinbidlu u l-farfett iż-żejr tad fis-sema bil-ġwienaħ ġodda f'jamanti tiegħek u xejjer li ħbibu kollha. Tfal,
issa kantaw il-farfett.